Fl-aħħar sigħat fiequ 165 persuna oħra mill-coronavirus f'pajjiżna u feġġew 164 każ minn fost 2873 test. Dan ifisser li 94.2% tat-testijiet li saru ġew negattivi u 5.8% ġew pożittivi. Fiċ-ċentri tat-testjar f'pajjiżna saru aktar minn 648,000 test. Fl-istess waqt mindu bidejna tal-vaċċin kontra l-COVID-19 f'Malta ingħataw 46,344 tilqima. Minnhom 13,820 ħadu t-tieni doża. Intant fl-aħħar 24 siegħa mietu żewġ anzjani li kienu pożittivi għal COVID-19, anzjan ta' 84 sena fl-Isptar Karin Grek u anzjana ta' 82 sena fl-Isptar Mater Dei. Fil-bulettin mediku ta' kull nhar ta' ġimgħa, is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Xarmin Gawċi spjegat li l-pjan ta' tilqim f'Malta miexi b'ritmu maġġel. Dan fost persuni li jaħdmu f'setturi kliniċi tal-Gvern u tal-privat, l-anzjani u l-ħaddiema fid-djar tal-anzjani, l-anzjani fil-komunità u ħaddiema fil-forzi tal-ordni. Din il-ġimgħa wkoll bdew jitlaqmu l-persuni vulnerabbli. Il-Professur Gawċi notat b'sodisfazzjon kif in-numru ta' persuni fl-isptarijiet qed jonqos, bħalma qed jonqsu wkoll il-każijiet pożittivi fost l-anzjani, inkluż dawk fid-djar residenzjali. Sitwazzjoni fid-djar tal-anzjani hija sitwazzjoni li qed naraw improvement kbir hemmhekk fejn qegħdin naraw li jekk inħarsu lejn din l-aħħar ġimgħa kellna biss 3 djar tal-anzjani li kellhom xi każijiet u l-massimu ta' każijiet f'dar minnhom kien ta' 3 każijiet ġodda. U anka għanna każijiet għaddejjin fl-SVPR, però n-numri dejjem naqsu. U dan huwa sforz ta' l-impatt kollu li kien hemm kemm minħabba infection control measures u anka l-fatt li hemmhekk laqamna l-maġġor parti tal-anzjani allura eżem ma jgħaddi żmien iżjed tistenna li tara impatt hemmhekk ukoll. Il-Professur Gawċi appellat biex min jilbes maskri ta' drab ikun ċert li qed jagħtuh l-ogħla livell ta' protezzjoni. Jekk inti ħaduża cloth mask li hija layer wieħed jew inkella żewġ layers dik mhijiex biżżejjed biex tipproteġi għaċ-ċirkulazzjoni tal-COVID virus. Allura l-appell tagħna huwa li noqogħdu attenti li ma tip ta' masks jintużaw u li jkunu skont il-linji gwida li ssibu wkoll fuq il-website tagħna.